L-ebda apoloġija, l-ebda sqarrija li xi membru parlamentari se jkun qed jerfa' responsabilità, l-ebda ammissjoni jew sens ta' umiltà minflok uża waħda mill-akbar traċedji fl-istorja ta' pajjiżna għal skop partiġjan. Il-ħadd filgħodu Roberta Bela semma apposta numru ta' traċedji mill-passat għal gwadan politiku tiegħu sabiex jiddevja l-attenzjoni minn fuq il-każ ta' Jean Paul Sofia bl-ironija tkun li wara dan kollu stqar bla misħija ta' xejn li dan mhuwiex mument ta' partiġjaniżmu. Fakkarhom fuq meta f'inċident wieħed tilfu ħajjithom 9 ħaddiema. F'dan il-punt tad-diskors huwa kienet jirreferi għat-traċedja tal-lum el-Farod li ħalli 9 persuni mejta bil-Prim Ministru jiftaħ il-ferita għal 9 familji biex sempliċiment jagħmel attakk partiġjan wara l-ieħor. U dakinhar ħbib tiegħi kienu għamlu inkjesta ma m'għamluhiex pubblika, kienu għamlu inkjesta fil-magħluq. Għamlu inkjesta amministrattiva, sejħu l-inkjesta marittima, u kien hemm 3 esperti fuqha dakinhar. Il-verità hi li Gvern Nazzjonalista appunta inkjesta mhux bħala Bela li baqa' sal-aħħar isabbat saqaħ. Il-verità hi wkoll li Gvern Nazzjonalista f'temp ta' 11-il xahar kien ippubblika l-konklużjonijiet ta' dik l-inkjesta u wasal fi qbil barra l-qorti għal kumpens il-familji milquta. Esperti ddeskrivew dan id-diskors partiġjan li għamel Roberta Bela bħala wieħed bl-intenzjoni li jmanipula l-emozzjonijiet biex ineħħi l-ħtija minn ħoġru. Dan apparti li f'diskors ta' kważi sija huwa saħa għal darba darbtejn li jrid iħares il-qudiem l-istess persuna li mar lura 29 sena biex kellem dwar traċedja bi skop partiġjan.